Insellmulkom u natukom merħba għal din ix-xandira diretta minn quddiem il-Knisja ta' Sant'Anna fid-Dwejra, parti mir-Raħal ta' San Lawrenz f'Għawdex. Il-Knisja llum tagħmel il-festa ta' Sant'Anna u San Ġwakkin, il-ġenituri tal-Verġni Mqazza Marija, li huma wkoll allura in-nanniet ta' Ġesu. Għalhekk fid-Djoċesi tagħna ta' Għawdex illum bħala parti mill-Ġublew Ordinarju tat-Tama qegħdin niċċelebraw il-ġublew tal-anzjani u n-nanniet. Dan se jsir b'qudiesa hawnhekk minn hawn ftit tal-ħin ieħor immexxija minn Dum Mikiel Xwiereb li huwa delegat tal-Isqof ta' Għawdex għal persuni tat-terz età. Insellmu lil ħafna anzjani, morda, kif ukoll nanniet illi qegħdin isegwuna minn djarhom, inħeġġukom biex tingħaqdu magħna f'dan il-mument ta' talb. Għal din il-qudiesa qrib tal-Kappella ta' Sant'Anna li hija tant u tant għażiża għal bosta devoti ġew mistiedna b'mod partikolari n-nanniet u l-anzjani, kif ukoll il-familji bit-tfal, dawk li qed jistennew tarbija u dawk li qed jitolbu l-interċessjoni ta' Sant'Anna biex ikollhom tarbija. Insellmilkom. Nilqawkom hawn il-lejla biex niċċelebraw l-Ewkaristija u nisimgħu l-kelma tAlla fl-okkażjoni tal-festa ta' Sant'Anna, in-nanna ta' Ġesu u patruna tagħna n-nanniet. Għalhekk nistedinkom tqumu bil-wieqfa biex nilqgħu lis-saċerdoti u nkantaw mal-kor. Fuq il-karta tal-kant sibu ħdejk jien ġejt wara kantaw ukoll flimkien. Fil
Kantaw il-kol fuċi wahda. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-la missierna, laqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżisħuti l-għajna l-lejla unek sabiex nirriflettu dwar il-familja biex nejdu hekk ta' Marija Santissima, il-ġenituri tagħha, Sant'Anna u San Joaquin. Kienu huma l-ħarriesa tagħha, kienet fil-kustodja tagħhom bħala ġenituri, kienet dik li jgħid San Bernard, ix-xemx kienu qegħdin jippreparaw li x-xemx toħroġ. Ġifieri kienu qegħdin jgħidu għal-fidwa, għal-mod ta' kif se tilqa' t-tħabbira tal-Anġelu biex fil-ġuf tagħha bil-opra tal-Ispirtu Santu jitwieled Kristu. Ejjew nitolbu lil Mulej Alla l-ewwel qabel kollox sabiex jagħtina l-qawwa, jagħtina d-den, ħalli narfu tassew nimxu l-mixja tagħna lejn il-missier f'direzzjoni kontinwa bl-interkessjoni ta' din il-familja qaddisa. Għalhekk nitolbu maħfra lill-Alla tan-nuqqasijiet tagħna qabel xejn nifirħu lilkom nanniet illum hija l-ġurnata tagħkom, nitolbu għalikom ħalli intom tkunu wkoll strumenti f'idejn Alla, ħalli ż-żgħar tagħna l-qudiem l-iskola tagħkom tiswa ħafna ħafna. Għenuna ħalli blajnuna talla bl-intercessjoni tal-Verġni Marija, it-tfal tagħna jitelgħu verament insara għad-disejn. Ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqadsa Marija dejjem Verġini, l-Anġeli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna, iwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Gloria lill-Alla fil-oli ta' smewiet, paċi fl-art, il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben u waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina għaliex int waħdek qaddiż, int waħdek Mulej, int waħdek l-ola Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu.
Mulej Alla ta' bissirijietna, inti ħtart il-San Joaquin u l-Sant'Anna u tajtum il-grazzja li minnhom titwielet ibnek mamul bniedem. Bit-talb tagħhom għamel li aħna niksbu s-salvazzjoni li jintujiet lill-poplu tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb ta' Bint Sirak. Infaħru issa lil nies ta' ġieħ u lil missirijietna nisel wara l-ieħor. Dawn huma n-nies ta' ħniena li l-emejjel tajba tagħhom ma jintesewx. Għandu li jibqa' il-ġid li kellhom, nisilhom joqgħod tal-patt u minħabba fihom u liedhom ukoll. Nisilhom jibqa' għal dejjem u sebħhom ma jitħassarx. L-iġsma tagħhom midfuna fi slim, imma isimhom jibqa' ħaj minn nisel għal ieħor. L-erf tagħhom jitkellem fuqu il-poplu u tifħirhom ixandru il-ġema' il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru. Il-mulej ħalef weda lil David u żgur li ma jerġax lura minna. Wieħed minn nisel tiegħek jiena nqiegħed fuq it-tron tiegħek. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru. Għax il-mulej għażel il-Sion u xtaqa tkun id-dar tiegħu. Hawn insib il-mistrieħ tiegħi għal dejjem, fija rrid noqgħod għax ħabbejta. Il-mulej Alla jagħtih it-tron. Hemm inqajjem qawwa lil David, inħejjim nara għas-sultan, il-midluk tiegħi, bil-mistħija il-libbes l-dewwa tiegħu, imma fuqu tiddi l-kuruna tiegħu. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru. It-tieni qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, araw x'intom li l-Alla sejħilkom għax mhumiex ħafna foskom li huma rrif skont il-qis tad-dinja, mhumiex ħafna s-setana, mhumiex ħafna n-nobli. Imma Alla għażel in-nies il-boloħ għad-dinja biex iħawwat lill-orrif, għażel lid-dajfa tad-dinja biex iħawwat il-qawwija, għażel il-mistmerra mid-dinja u n-nies li ma huma xejn biex iġibu fix-xejn il-dawk li huma xi ħaġa. Hekk ebda bniedem ma jkun jista' jiftaħar quddiem Alla. Minnu li intom tinsabu fi Kristu Ġesu li sar għalina l-erf mingħand Alla, ġustizzja, dusija u fidwa biex bħalma hu miktub min jiftaħar ħaj jiftaħar fil-mulej. Il-kelma tal-mulej. Inqumu bil-wifqa u jkantaw fl-imkien. Kienu jistennew il-faraġ ta' Izrael u kellhom l-Ispirtu Santu fuqhom. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju Mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: ħenjien għajnejkom
għax qegħdin jaraw. Ħenjin widnejkom għax qegħdin jisimgħu. Tassew ngħidilkom li bosta profeti u nies ġusti xtaqu jaraw dak li qegħdin taraw intom u ma rawx. U jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intom u ma semgħux. Il-kelma tal-mulej. Mela għalkemm illum qegħdin niċċelebraw il-festa ta' San Ġwakin u Sant'Anna, l-familja tal-Madonna, sejrin nirriflettu propjament dwar il-Vanġelu ta' 17 il-ħadd matul is-sena. Il-Vanġelu li ħan nisimgħu għada huwa l-Vanġelu biex ngħidu hekk messaġġ li Ġesu rrid iwassal lil dawk li talbuh jgħallimhom kif għandhom jitolbu. U allura il-qalba tal-messaġġ tal-Vanġelu ta' għada mhix sempliċement it-talb, iżda bliema mod jew aħjar bliema spirtu għandna nitolbu. Eżis l-apostli ntebħu kemm kien jitlob Ġesu. Ġesu kien jitlob ħafna, speċjalment it-talb tiegħu kien ikun bil-lejl, għaliex matul il-ġurnata kien ikun imħabbat ħafna bix-xandir tal-kelma. Ifejjaq il-morda, jgħallem, juri l-verità lill-bnedmin. U allura Ġesu l-apostli tiegħu talbuh jgħallimhom jitolbu. Eżis, it-talb biex ngħidu hekk, Ġesu huwa l-espert tiegħu. Ġesu huwa l-espert tat-talb, mallem. Għax il-ġurnata kollha maqgħud intimament mal-Missier. U min ikun intimament maqgħud mal-Missier, iva jissejjaħ espert għax ikollu kuntatt kontinwu. Kuntatt illi permezz tiegħu jitqaddesu u jqaddes anke lill-oħrajn. Għalhekk Kristu lill-apostli mhux sempliċement għallimhom formula jew inkella talba bl-amment, iżda għallimhom il-missierna bħala mudell ta' kif għandu jkun it-talb tagħna. U għalhekk fil-Vanġelu tal-lum Kristu jgħallimna nitolbu b'dawn it-tliet sinjali: bil-konfidenza, bil-insistenza u bil-fiduċja. L-ewwel nett, xi tfisser nitolbu b'konfidenza? Din il-kelma li kien iħobb juża ħafna San Ġorġ Preka fit-talb tiegħu malla l-Missier. Kien jgħidu Sinjur Alla, inti jawwina fik. Nitolbok u inti tatini, inkelmek u inti tismani. Kliem ta' verament intimità mal-Missier. U Kristu liben naturali tal-Missier kien jitkellem b'konfidenza ma' Missieru. Din hija l-konfidenza li rridu nifhmu. L-istess aħna li sirna uliet adottivi tal-Alla fi Kristu dejjem ġejna mal-min minn Kristu biex nitkellmu b'konfidenza mal-Missier. Konfidenza jfisser familjarità, ġenerosità, ġentilezza u tenerezza. Din il-familjarità tinħass sa mill-ewwel kelma li juża Ġesu, il-kelma li juża hija il-kelma Abba li tfisser papà. Għax l-ulied fl-ambjent tal-familja billi huma ta' ġewwa lill-Missier isejħulu papà.
Il-missirna hija talba ta' uliet tal-Papa tas-sema. Din hija biex ngħidu hekk talba li fuqha mibni il-Vanġelu kollu. Il-Vanġelu li xandar Kristu. Il-Katekizmu tal-Knisja Kattolika jgħidilna li talba tal-missier fija 7 talbiet. L-ewwel 3 talbiet nitolbu li jiġi rikonoxxut l-isem glorjuż ta' Alla. It-tieni li tikber saltanatu hawn f'did-dinja li tkun magħmula rrida mqazza tiegħu. B'din l-ewwel parti jeżistijaj nissaħħu fil-fidi, nimtlew bit-tama u nitħadnu mill-imħabba tal-missier. Fit-tieni parti imbagħad għandna l-uliet. Nitolbu lil missierna jaħsbilna għal bżonnijiet konkreti tal-ħajja ta' kuljum. Jatina l-ħobżna ta' kuljum. Il-preżent jaħfrinna dnubiet tagħna tal-imoddi, mbagħad jeħlisna mit-tiġrib u minn kull deni tal-futur. It-tieni nitolbu b'insistenza. Xi tfisser titlob b'insistenza? Wara li għamilna l-missierna biex jurina li għandhom mhux biss jitolbu, iżda wkoll jinsistu. Ġesu qalilhom parabola qasira ta' wieħed li mar jitlob lil ħabibu jisilfu biċċa ħobs f'nofs tal-lejl. Il-ħabib ma beżax jiskomoda lil ħabibu f'sija skomda f'nofs il-lejl. L-istess qed jgħidilna Ġesu ma nibżgħux niskomodaw l-Alla. Kunx kien ikun għax Alla la jonos u lanqas jorqod. Dejjem imqajjem, dejjem widnejh miftuħa, qalbu miftuħa għalina. Nistgħu nserħu rasna għal Alla ħabib tagħna u allura nazzar dawn nitolbu dak li għandna bżonn u nagħmlu kuraġġ għax huwa dejjem lest biex jismana. Għalhekk kompla jinsistilna Ġesu, itolbu jingħatalkom, fittxu issibu u ħabtu jiftħolkom. Din hija l-insistenza. Ġesu jagħtina garanzija. X'inhi din il-garanzija? Għax min jitlob jaqla, min ifittex isib u min ħabbat jiftħulu. Din hija l-garanzija li jtina Ġesu. Fl-aħħar nett nitolbu wkoll bil-fiduċja. Xi tfisser nitolbu bil-fiduċja? Ġesu mhux biss qalilna ninsistu fit-talb, iżda qalilna għaliex għandna ninsistu, għaliex ninsistu fit-talb. Għax jekk kull missier jikkuntenta l-uliedu, kemm aktar jisma' lili u lilek dan Alla tagħna. Aktar jismana u jikkuntentana Alla li huwa missier hekk twajjeb. Eżiż, u jekk kull missieru pront biex jisma' talba ta' uliedu, kemm iżjed u iżjed, aktar huwa fil-pront li jismana Alla l-imbierek. Jatina kull manna bżonn u jatina biex ngħidu hekk minn l-abbundanza infinita tal-qalb ħanina tiegħu. Talba tal-missierna hija ġabra fil-qosor tal-Evanġelju kollu. Meta qegħdin ngħidu l-missierna qegħdin nitolbu hija talba evanġelika. Talba li tibda mill-Vanġelu u tispiċċa fil-Vanġelu. Talba sempliċi li anke tifel żgħir kapaċi jgħidha. Talba profonda li trid omor sħiħ biex tfisser kull kelma li fija. Il-Papa Giovanni Paolo II mill-Anthology for Preachers and Teachers, dan huwa ktieb ta' Anthony P. Castle, jgħidilna li Kristu min jitlob jaqla, min ifittex isib u min iħabbat jiftħulu.
Din hija l-insistenza li għandna nagħmlu. Nitolbu lil mulej biex jagħtina qalb doċli, qalb lesta, biex ngħidu hekk ma niltaqgħu ma ninfixlu qatt fil-ħajja tagħna f'dak kollu li ngħaddu minnu fil-problemi, fid-dlamijiet ta' ħajjitna, jew nersqu lejn il-Missier. Ħalli dan il-Missier jagħtina verament dak li qegħdin nitolbuh. Dejjem jekk huwa għall-ġid tagħna u għall-glorja ta' ismu. U nitolbuh ukoll fisem il-familja tagħna u Ġwakkejn, il-preżent il-Madonna tagħti lin-nanniet il-luliet tagħna tal-lum tmexxihom bil-mod il-mod lejn it-triq li tieħu direzzjoni vera, direzzjoni sinċera lejn it-triq tal-Missier. Din hija triq li rridu nżommu fil-ħajja tagħna. Linja sħiħa, qawwa b'kuraġġ, interqu dan il-pellegrinaġġ tagħna l aħna fid-dinja qegħdin f'pellegrinaġġ. Bdejna u rridu nispiċċaw, meta ma nafux imma rridu nispiċċaw. Nitolbu lil mulej ikun ħanin magħna, ħalli l-mixja tagħna lejh ħajjitna killa tkun verament mixja ta' glorja u tifħir lilu. Issa l-kol bil-wifqa flimkien nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. Mulej wieħed Ġesu Kristu ben waħdini ta' Alla, imnisser mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnisser mhux magħmul. Natura waħda mal-Missieru li bih sar kollox. Niżel mis-smewit għalina, għall-bnedmin, għall-fidwa tagħna, ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem, salbuha għalina, bata taħt Pontju Pilatu, mietu difnuh, telet juqa minn bejn wiċċ kont il-kodba mqazza, tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Saltna tiegħu ma jkollix tmiem, l-Ispiritu Santu mulej li għati l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li jumek unweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u nitkellem fom il-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U Jeżis nitolbu lil mulej Alla biex bl-intercessjoni ta' San Ġwakkejn u Sant'Anna jagħti il-ħila u l-grazzja lilna ħalli narfu tassew inħabtu l-bieb bit-tama li inti tiftħilna u tatina dak li qegħdin nitolbu. Nanniet tal-Mulej Ġesu, Sant'Anna u San Ġwakkejn, għejnu lin-nanniet u l-anzjani Maltin u Għawċin biex ma jedewx jeżerew fiż-żar tal-familja tagħhom, iż-żerrija ta' saltna biex imbagħad bil-grazzja ta' Alla meta jkun il-waqt din tagħti ħafna frott. Nitolbu. Nitolbuk mulej Ġesu għal dawk l-anzjani li jħossuhom weħedhom f'darhom jew f'xi ħowm. Għatihom mulej is-sabar u l-kuraġġ biex iġorru n-nuqqasijiet fiżiċi tagħhom f'għaqda mad-batijiet tiegħek u hekk ikunu xhieda qawwija għal uliedhom u li twliedhom. Nitolbu. Nitolbuk mulej Ġesu għal dawk in-nanniet li fis-ċirkostanzi li tippermettilhom l-età tagħhom għadhom attivi biex f'din is-sena tal-ġublew bil-kelma u bl-eżempju jarfu jgħaddu fil-familja u fis-soċjetà it-tama tagħhom fik. Tolbu. Nitolbuk mulej Ġesu għal dawk il-koppji li jixtiequ li jkollhom tarbija biex bl-interċessjoni ta' Sant'Anna din ix-xewqa tagħhom tkun mitmuma. Nitolbu. Ir-resqu qudiemek mulej Ġesu
lil dawk in-nannit fl-art imqazza mifnija bil-gwerra. Enna Mulej Ġesu biex meta aħna nifirħu bin-neputijiet żgħar tagħna, niftakru f'dawk in-nannit bħalna li tilfu l-żgħar tagħhom taħt il-ħerba u t-tifrik. Nitolbu. Ilqa Mulej dawn it-talbiet tagħna f'isem Ommok u Omna Marija ngħidulek mill-qalb. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lejn dik is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa Mulej dawn l-offerti li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek. Għatina sem fil-barka li jintwiet lill-Abram u lin-nislu bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq. Niżu ħajl il-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej, Missier Qaddiż, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr. Lilek tfaħħar il-ġemma tal-qaddisijin fis-sema
والġieħ li inti tatihom mal-merti tagħhom u ġieħ moti lill-istess doni tiegħek. Intallimna bl-eżempji ta' ħajjithom tieqaf magħna bl-għajnuna tat-talb tagħhom waħna mdawrin minn sħabek kbira ta' xieda. Qalbna qawwija niġru t-triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-sebħ minsuġa minn wart li qatt ma jitbiel bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mal-ġema kotrana tal-qaddisin, intennu l-innu ta' tifħir tiegħek u ngħidu bla qiegħda għaddejż, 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 mulej Alla tal-eżerċti, smewiet u l-art mimlija. Osanna fil-oli ta' smewiet, mbierek minn ġej, fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddejż ta' sew, int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati. Ħajl ħobs rat il-ħajr qasam tal-disċiepli tiegħu qal. Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħa il-kalċi, reġarat il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal. Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, l-inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddija tiegħek Marija Sultana li jogħġbok issejħilha għandek minn din id-dinja. Għamel li kif bil-Magħmudija mietet fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek tirxoxta għal ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli, Sant'Anna u San Ġwakkin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
بكريستو ما كريستو في كريستو يناتالي لك alla missir li tista kollox flimkien ma l-Spiritu Santu kol ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna namlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tijek il-paċi fi żmienna, biex nkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għaxtijek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għet l-apostli tijek, inħallilkom islem, natikom islim tijaj, la tħaris lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li inti trid fija li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Tiegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxejn. Paċi miegħek. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistidna għal dil-likla tal-ħaruf, mulej ma jistħoqlejx li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda ruħi tkun infejħa. Talbin inkantaw ruħi għacċana lik, imbagħad wara nkantaw bil-qawwa ta' mħabtek. Bħalma żila tixxena l-ilma għal xija ta' ilma mill-blat, hekk tixxena ruħi ġofi għalik tixxena
nitolbu. U Alla interet li libnek il-wahdini jitwielet mill-bnedmin biex misteru tal-aġeb il-bnedmin jihdu twelid ġdid minnek. Fit-tieba tiegħek ħares lil dawk li inti titma bil-ħobs kaluliet u qaddishom bl-ispirtu tal-adozzjoni bi Kristu Siedna. Issa llum peress li huwa l-ġublew tal-anzjani ħanejdu Pater Ave Gloria għal bżonnijiet tal-anzjani. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Sant'Anja wkoll il-patruna tat-tfal u trabi tagħna, tantu hekk ħafna nies jersqu lejn din il-qaddisa kbira sabiex jitolbuha. Ħafna miż-żewġin jersqu lejha sabiex jitolbu anke biex ikollhom luliet. Issa ser nistieden lill-ġenituri li għandhom it-tfal u it-tfal żgħar sabiex jiġu hawnhekk qrib Sant'Anna ħalli nagħmlu il-preżentazzjoni tagħhom lil din il-qaddisa. Nitlob lil dawk li għandhom tfal żgħar u trabi u anke tfal sabiex niġu hawnhekk quddiem l-istatwa ħalli ssir talba qasira, nħeġġiġkom sabiex tiġu talba qasira nitilgħu bit-tfal li permezz tagħha sejrin nippreżentaw lil dawn it-tfal tagħna lil Sant'Anna. Mulej Alla tagħna, int ħejjejt tifħir għal ismek minn fom it-tfal u trabi tal-ħalib. Fit-tieba tiegħek ħares lejn dawn it-tfal u lejn dawn it-trabi li l-fidi tal-Knisja qed tirrikmandalek bl-interċessjoni ta' Sant'Anna biex tjuri tjubitek magħhom. Kif ibnek laqa għandu l-tfal u berikom, hekk intom issier sawwa bil-barka tiegħek fuq dawn it-tfal u trabi biex meta jikbru imqawwin mill-Ispirtu Santu ikunu xhieda ta' Kristu bi kliemhom u bemilhom. Int li tgħix u ssaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Kantaw flimkien l-innu tal-ġublew, pellegrini tat-tama.
Grazzi li kontu magħna għal din ix-xandira diretta mid-Dwejra Għawdex fejn wassalnilkom il-qudiesa tal-ġublew tal-anzjani u n-nanniet. Dan il-moment impoġġu f'riġlejn in-nanniet ta' Ġesu, Sant'Anna u San Ġwakin il-ħtiġijiet tal-anzjani u n-nanniet tagħna. Insellmulkom.